Anke f'San Ġiljan wieħed jista' jinnota kif kunsill lokali mmexxi minn maġġoranza tal-Partit Nazzjonalista kien minn ta' quddiem ned biex il-ħajja tal-Ġiljaniżi tkompli mixja l quddiem. La darba l-komunità qed tinbidel b'mod maġġel, il-gvern ma jistax jibqa' ċass għat-talbiet li qed isirulu. Kien dan l-appell tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fit-tmiem żjara li saret lill-komunità kummerċjali fiż-żona tal-Balluta. U nota kif iż-żona ta' San Ġiljan kienet fost dawk li ntlaqtu sew mill-maltemp ta' tmiem il-ġimgħa li għadda. Madankollu seta' jinnota wkoll l-element komunitarju meta diversi sajjieda għenu lil Ġiljaniżi li setgħu sofrew kwalunkwe forma ta' telf. Minnaħa l-oħra, Adrian Delija fakkar kif maġġoranza immexxija mill-Partit Nazzjonalista il-Kunsill ta' San Ġiljan wettaq qatt ta' proġetti u għadu qed jaħdem fuq proġetti oħrajn, fosthom il-pjan sabiex il-bajja ta' Spinola tinbidel minn roundabout għal pjazza li tixraq lil din il-lokalità. Il-Kunsill tagħna li qed jagħmel pratikament minn kollox biex jipprova jagħti l-għajnuna l-ħsibijiet tiegħu issa ġejna wkoll ftit metri l-bot minn hawn mill-pjazza Spinola fejn hawn pjanat li jsir pratikament mhux refurbishment imma dik li llum pratikament hija biss roundabout issir f'pjazza verament li jixraq din lokalità. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista semma l-problema tat traffiku u l-parkeġġ li tibqa' problema kbira li diffiċli tkun solvuta. Madankollu n-nuqqas ta' pjanar mill-gvern qed taħalli impatt akbar. U żaru sellem ukoll il-pulizija stazzjonati fl-Assa ta' San Ġiljan li minkejja l-limitazzjoni fir-riżorsi jagħmlu il-mirakli u l-impossibbli, partikolarment fil-ħidma tagħhom fiż-żona ta' Paċeville. Adrian Delija kompla l-Oppożizzjoni Nazzjonalista se tibqa' tenfasizza biex isir aktar investiment bris il-membri tal-korp. Nirringrazzjaw il-Pulizija tal-lokal, il-ħidma tagħhom illi b'riżorsi limitati, b'infrastruttura limitata u b'numru ta' komplement f'dil-assa biex il-aħħaq partikolarment ma' żona inkluż Paċeville illi dawn jagħmlu l-mirakli, jagħmlu l-impossibbli u allura morna hemmhekk biex inkellmuhom nirringrazzjawhom, però wkoll nissolleċitaw il-gvern u nagħmlu spunt illi din l-assa trid tkun iktar attrezzata, trid isir iktar ħsieb irridu naraw jekk hemmx local investiment ta' mobile units li jduru ġewwa Paċeville u jkun hemm komplement ħafna kbar biex ilaħħaq għal problemi partikolari ta' din il-lokalità. B'referenza għad diversi proġetti ta' żvilupp li qed isiru f'San Ġiljan u l-lokalitajiet tal-madwar, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-iżvilupp irid isir iżda mingħajr ma tkun fgata l-lokalità. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mill-Viċi Kap għal-ħidma fil-Partit Robert Arrigo, il-President tal-Kunsill Ġenerali u membru parlamentari Kristi De Bono, il-Viċi Sindku ta' San Ġiljan, kandidati għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali.